L-eks Ministru Laburista Evarist Bartolo jinsisti li hemm bżonn taħriġ adekwat għal politiċi sabiex jiżviluppaw ħiliet ta' tmexxija u valuri etiċi ħalli huma jkunu jistgħu jservu l-poplu b'mod effettiv u demokratiku. Dan qalu f'artiklu li ġie pubblikat fit-Times of Malta. Evarist Bartolo stqar li d-demokrazija taf titfarrak mhux biss minħabba l-kwalità tal-politiċi eletti iżda wkoll meta nies inkompetenti bi kwalitajiet ta' tmexxija batuti jiġu eletti f'pożizzjonijiet għoljin fis-settur pubbliku fuq il-bażi tal-kulur jew lealtà politika. U f'dik li tista' titqies bħala botta diretta lejn Robert Abela u sħabu, Bartolo itenni li l-pajjiż jeħtieġ l-aqwa talenti sabiex jiggvernaw bl-aqwa mod possibbli. Filwaqt li jinsisti li dawk li jfasslu l-politika jridu jkunu informati dwar kif id-dinja verament taħdem u jkollhom għarfien bażiku dwar ix-xjenza teknoloġika u l-ekonomija, apparti wkoll moħħ kritiku. Evarist Bartolo jitfa' dawl anke fuq il-ħtieġa li l-parlamentari jkunu full-time għaliex il-fatt li sal-lum għadhom part-time iżomm in-nies kompetenti milli jitħajru jipparteċipaw fil-politika. Imbagħad l-eks Ministru Laburista ma ddejjaq xejn jikkritika lill-Gvern dwar il-falliment tal-PBS u jgħid li jeħtieġ li nittrasformaw is-sistema tax-xandir nazzjonali sabiex ma tkunx loudspeaker tal-Gvern. Dan fil-waqt li hemm bżonn soċjetà ċivili iżjed b'saħħitha sabiex iżżomm lin-nies fil-poter responsabbli ta' jmilhom.